L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija li tqaċċat minn kap biex floku tpoġġa Bernard Grech li issa irreżenja għal li triq miftuħa beraħ għal kulħadd. U għal dan f'kummenti mal-medja fejn ukoll ma ċaħadx l-interessi tiegħu li jerġa' jkun kap tal-Partit Nazzjonalista. Miftuħa beraħ għal kulħadd, ġifieri inut li nqogħdu nsemmu l-possibilitajiet kollha. Adrian Delija kien parti minn pjan biex hu joqgħod kap tal-Oppożizzjoni u Roberta Metsola ssir kap tal-partit jew inkella tinħoloq kariga ġdida ta' chairperson tal-PN. Pjan li kif kulħadd jaf spiċċa ma materializzax u issa għal Delija hemm toroq oħrajn. U qal li mhux importanti x'jaħseb hu jekk Bernard Grech jikkunsidrax id-deċiżjoni tiegħu u jibqa' kap wara li kien l-istess Grech li ħadlu postu meta d-deputati tal-Blue Heroes kienu sfiduċjaw fis-satra tal-lejl. Ħseb li Bernard Grech għandu jreġġa' d-deċiżjoni tiegħu lura l-ġid tal-Partit Nazzjonalista? Jew se tħalli fidejn eżempju Alex Borch? Ħanajdlek ma mhux kwestjoni ta' x'naħseb jiena. Sa dan it-tant barra l-Parlament it-tnejn Ryan Kallus li kien qalli lest tiċedi s-siġġu parlamentari tiegħu lil Metsola qabel preferit Brussell flok il-Partit Nazzjonalista. Issa ma weġibx jekk se jagħmel spazju għal ħadd ieħor li mhux membru parlamentari u jsir kap. Nsellimlek onorevoli, inti qed li jekk xi ħadd jilħaq kap iċedilu postok il-Franco De Bono ċediwlu. M'għandix kommenti, grazzi. Ċediwlu postok.